In-nies qed jgħixu ħajja ferm tranquilla. Hekk sostniet is-Segretarju Parlamentari Laburista Alison Zarafaċivelli meta tnejn filgħodu kienet affaċċata b'domandi dwar l-għoli tal-ħajja u l-pis tal-prezzijiet. Fl-istess jum illi fih esperti fil-qasam tal-informatika u sidien ta' kumpanniji jitkellmu mal-Journal Times of Malta dwar il-fatt illi il-prezzijiet diġà qed jiżdiedu kawża taż-żieda fil-prezz taż-żejt li ma żieda twassal biex l-ispejjeż tal-importazzjoni tal-merkanziji bil-vapuri diġà żdiedu b'20%, l-istess sorsi li tkellmu mat-Times spjegaw li kawża taż-żieda fil-komponenti ta' diversi oġġetti magħmula fost l-oħrajn mill-plastik, laptops illi kienu jimportawhom għal prezz ta' €700 kull wieħed, issa qed jiswowhom mal-€1,200 kull wieħed, kważi d-doppju. Dwar din iż-żieda staqsejna kif se jkun qiegħed jilqa' liha l-Gvern fejn sfortunatament il-prezzijiet mistennija jollu rashom serjament. B'Zarafaċivelli insistiet illi l-familji huma tranquilli. Huma stess jgħidu nduru l-bibien, nduru djar, nitkellmu man-nies fit-triq u jgħidulna kemm qegħdin jgħixu ħajja ferm tranquilla. Staqsejna wkoll is-Segretarju Parlamentari Kita Zopparditanti illi qalilna illi Roberta Bela kien sfortunat illi kellu kriżi wara oħra, iżda skontu il-passat garanzija tal-futur. U x'ħat għamlu biex tilqgħu għal din iż-żieda ma' kullimkien? Fil-Kastana il-passat huwa garanzija għal preżent kif ukoll għal futur. Kif għamilna fi kriżiet oħrajn, insemmi l-pandemija tal-Covid, insemmi l-gwerra, l-invażjoni Daħlu l-vouchers jiġifieri. Russja fl-Ukrajna. Investejna fin-nies iktar milli inqasmu voucher, in-nies jafu. U wara li ta' xifem li l-Gvern mhux se jerġa' jagħmel l-iskema tal-vouchers bħalma għamel fi żmien il-pandemija, għadu mhux ċar x'inhu l-pjan tal-membri tal-Kabinett biex jilqgħu għaż-żieda fil-prezzijiet u jissalvagwardjaw l-interess taċ-ċittadini Maltin Wawċin.